L-sponsors tiegħi tal-programm il-verità huma: Isadora Tabi Beauty ta' taslima għal xari, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwiefer, u Buzzka tan-Naxxar għall-Ilbiesi. Nirringrazzjhom minn qalbi. Telespettaturi, nilqakom għal dan il-programm ir-raba wieħed diġà, mamma mia kif qed jgħaddi żmien. Il-verità, il-verità li jitratta dwar il-kelma tagħha. Nixtieq nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni wkoll tal-kummenti li qegħdin tibatuli, infakkarkom ukoll li hemm il-paġina fuq Facebook il-verità, sibuni hemmhekk tkunu tridu tistaqsuni xi affarijiet jew tikkummentaw, ma jimpurtax, imma l-ferħ tiegħi jkun bħal messaġġ li rċevejt milux li jistaqsuni meta hemm ir-repetizzjonijiet ukoll kollox tassibu f'dik il-paġina u li qalt li din is-sinjura il-mod kif qiegħda nispjega qed tifhem aktar il-kelma tagħha. U meta nifhmuha aħna ħanersu tal-lejh u iktar ta' niftħulu qalbna għalih. Ħalli nkunu salvi, x'irridu iktar minn hekk li ngawdu l-eternità miegħu. Għalhekk qiegħda l-programm għadkom ma tafux il snin meta mmur b'xi passeġġata insibni qed nimmaġinani li qiegħda waqt programm għax nisma' ċertu affarijiet kemm fuq il-medja. U ngħid jaħasta kieku jkunu jafu daw in-nies, kieku jaħasra mhumiex qed iħossuhom hekk. U l-Mulej jipprovdilna dan il-programm. Grazzi Mulej. Daw il-ftit minuti ħankellimkom malajr fil-qosor, għax l-ispjegazzjoni hija ċara u tonda. Imbagħad ħanaddi mill-ewwel għall-mistieden tagħna x'għandna mistieden li għandu testimonjanza verament qawwija mhixiex ħarġu il-Mulej kif ħareġ lil kull wieħed waħda minna ta' ġifieri. Imma laqas inkunu nistgħu nobsru mhixiex jgħaddu ċertu bnedmin. Mela ħanaddi għall-punt. Ħanitkellem nara fuq il-purgatorju jekk jeżistix jew le. Mela, qabel ukoll kien hemm il-limbu li issa qegħdin jgħidu li l-limbu ma kienx jeżisti. Fil-fatt veru, l-limbu ma jeżisti u lanqas il-purgatorju. Mela l-limbu qabel kienu jgħidu li jekk it-tfal mhum issa jitgħamdu qabel ma jmutu imorru fil-limbu. Mela Ġesu qalilna rridu nkunu bħal tfal biex nidħlu fis-saltna tal-missier. U da sa jisħetom, ġox jimkien fej buqwa baħ. Alla huwa dak, alla li tanti ħobna. Mela, it-tfal aħna sakemm inkunu nafu x'inhu huwa d-dnub, aħna innoċenti nkunu, trabi huma innoċenti. It-trabi rridu kemm sempliċiment nofruhom il-Mulej, imbagħad irrawmuhom fil-kelma tagħha, imbagħad jiddeċidu huma. Jekk jixtiequx ikunu ulied Alla. Mela, dik waħda tal-limbu, il-purgatorju. Mela, għalunna li jekk wara l-immutu għax aħna maħniġ den veru, maħniġ den aħna li mmorru quddiem Alla, fil-fatt qabel id-dnub qabel ma miet Kristu għalina, id-dnub ma kienx inħafer, kien jitgħatta. Fil-fatt isemmija Ġesu fl-istorja tal-Għażru u ta' dak il-fqir kienu jmorru fi ħdan Abram dawk li jemnu imma ma setawx imorru għand il-missier. Qabel kienu jmorru fil-Geħena
minn hemm ġejja l-ġenna, post fejn kien maqsum fi tnejn. Fejn dawk li jmorru l-infern u fejn dawk li jmorru l-ewwel parti tal-infern għax hemm tudets, żewġ imwiet, u l-oħra fi ħdan Abram. Mela, ma mbagħad bis-saħħa ta' Ġesu, dawk li raqdu fi Kristu, dawk li jemnu, irxu xtaw, tliet ijiem wara, u baqgħu xandru u baqgħu tilgħin il-ġenna. Ġifieri bir-ruħu bil-ġisem glorjuż bħal Kristu, u dak se ngħaddu minna aħna dawk li nemnu wkoll imbagħad għandna programm fuq hekk. Mela, il-Purgatorju. Mela, Ġesu fuq is-salib qal kollox mitmum. Jikdeb Ġesu li huwa perfett, li m'għamel xejn ħażin għax hu ġie mis-sema. Jekk hemm il-Purgatorju, allura niġu qed ingidbuh. Għax jew kollox mitmum, is-sagrifiċċju sar biex aħna ma mmorrux l-infern, jew nkella ħajbatna ġol l-infern. Il-ġimgħa l-oħra fil-programm semmejtilkom ukoll dak il-vers minn Mark 16 u vers 15-16 u l-komplament. L-fejn jgħid Ġesu kull min jemmen u jitgħammet isalva. Dak li rridu nagħmlu, nemnu. U mbagħad ikompli, min ma jemmenx ikun ikkundannat, imur l-infern. Imma aħna x'irridu iktar? Li Ġesu ħallas kollox. Għalina, kemm niftħulu qalbna. Purgatorju inut li nħallsu il-qudisat għall-erwieħ, għax dak li nagħmlu hawn jgħod, min hawn irridu nsalvaw. Min hawn u għandna l-maħfra nistgħu mmorru kull fejn inkunu nistgħu nagħmlu żball, nagħmlu xi ħaġa, ngħidulu nitolbu maħfra. U kif diġà għedtilkom, ikun hemm ċor tal-konsegwenzi ta' dak li nkunu għamilna, imma jaħfrinna Alla. Inkunu nafu jurina l-Ispirtu Santu minn ġewwa li nkunu qegħdin niżbaljaw b'hekk induru lejh. Imma mhux se jitfana fin-nar. L-ewwel qed l-infern ma ġiex ikkrejat għalina. Ġie jikkrejat għal dawk l-anġli li rribellaw kontrih. Sinten issa saru xi għaten dawk. Alright. Imma mbagħad sar id-dnub ta' Adam u Eva. U qed imbagħtu ħabba dak id-dnub, qed imbagħtu konsegwenzi aħna. Imma Ġesu ħallas kollox, ħallas, kien hemm prezz. Sar saħta għalina dan, kien għani hemm miktub. U sar fqir. Ġesu kien sinjur ta' kellu l-isbaħ il-biss. Fil-fatt dik il-libsa li bdew jitfawwa xorti għal min jirbaħa ma qasmuhiex ferba biċċiet ridu għalihom xi ħadd ri jirbaħa. Kellu l-aqwa l-biss iben Alla. Alla ma jridniex foqra ta' dik saħta wkoll. Mela, Purgatorju ma jeżistix. Għal xejn kieku jien inkun sinjura u ħanagħmel li rrid fil-ħajja ta' din id-dinja u mbagħad inħalli l-flus wara jew joqogħdu jitolbu għalija biex xi darba jkun imisni biex imur il-ġenna. Mela Alla jinxtara hekk, allura min ikun fqir u mbagħad ma jkollux ċans. Min jaf kemm ħalsu familji għal ruħhom ħallew il-familji tagħhom bil-ġuħ biex iħallsu għal ruħhom u ħallew artijiet għal xejn. Għax ħanarġa' nirrepeti li nagħmlu hawn min hawn kif se nsalvaw billi nduru lejn il-Missier nitolbuh maħfra u ngħidulu li aħna nemnu li jubat li Ġesu hawnhekk fid-dinja biex imut għalina, niftħulu qalbna u naċċettaw il-Ġesu bħala s-sit u s-salvatur tagħna. Neħdu s-salib u nimxu warajh. Inkunu meħlusin, ma jfissirx li nagħmlu li rridu ta'. Imma tkun ma tafux il-paċi u l-ġmir ara taħsbu li aħna qegħdin xi magħluqin jew hekk, Alla jrid iberikna. Irid jitina l-aħjar minna jonqos kemm nidbirku. Inħallu fidejh.
inħallu fidej għax minn xi xnaddu ifejja dak kollu li hemm fil-Bibbja, dawk li l-kotba li huma spirati huma verità għax Alla kien għadu u jibqa' l-istess ma jitbiddilx. Ħanorikom naqra dan il-feature biex min jagħti ħajtu lill-Kristu u jiftaħlu qalbu min xiex ħaj salvana. Arawħ. Morru hemm lejlu nhar tinħarqu ċesu jsemmi l-infern iktar milli jsemmi l-ġenna l-eternità miegħu għax ma jridniex imorru hemm għalfejn dik il-battikata kollha dak il-martirju dak is-swat min lanqas nista' nimmaġina lanqas irid nimmaġina għax ma niflaħiex din nimmaġina x'għadda Kristu għalija jien għal dnubieti biex jien insalva? Tridu tmorru hemm. Jasra sempliċiment kemm tiftħulu qalbkom ħanarġa' nirrepeti. U tgħidulu Ġesu aħna nemmnu fik, aħna nemmnu li mitt għalija li irxu xtajt u jien ħanirxu xta' miegħek u ħangawdi l-eternità. Titolbuħ maħfra? U minn dak il-ħin tgħidlu jibgħat l-Ispirtu Santu ġo fija. Ara taħsbu li bil-Griżma ta jiġi l-Ispirtu Santu. Griżma ma teżistix lanqas fil-kelma tagħha. Biex noqogħdu attenti kieku vera l-Griżma teżisti u dawk it-tfal li jagħmlu l-Griżma vera ikollhom l-Ispirtu Santu fihom. Kieku id-dinja mhux sejra lura. U d-nub qiegħed jirrenja? Kieku iktar ikattar qiegħed il-ferħ u l-paċi. Mhux iktar ikun hawn gwerer, egoizmu? Kulħadd qed jagħmel ilu nnifsu Alla, m'għandni bżonn lill-Alla? Għax aħna kapaċi weħidna? Min qed itina n-nifs? Dak li rrid ngħidilkom u waslilkom. Għadkom ma tafux il-ġmiel min jaċċetta lil Kristu f'ħajtu.
naddu ta' affarijiet, ma jew l-affarijiet, anzi, l-affarijiet jibdew jinqalgħu kif qed ilkom il-ġimgħa l-oħra, waqaft f'nofs it-testimonjanza tiegħi għax għandi ħafna xnejt jien minn xiex għaddejt u minn xiex irbaħt f'ħajti bis-saħħa ta' Kristu, għax kieku ma kellix il-Kristu. Ma konx nasalsa u m'iniex qed nagħmel żgur dan il-programm, kieku jili li tlaqt, għax ma konx niflaħ ta' dak li ngħaddi jien li għaddejt jien. Imma irbaħtu bis-saħħa ta' Kristu. Għadkom ma tafux il-qawwa li tina, il-ferħ, il-paċi, anke meta nkunu għaddejjin minn dawn l-affarijiet li qegħdin fid-dinja. Lili tarawni dejjem nitbissem, imma xi kultant, mhux xi kultant jien nikbi wkoll ta'. L-affarijiet mhux hekk. U rrid ngħidilkom ħaġa li l-għadu ta' dawk li huma ta' Kristu mhumiex il-bnedmin ta' huwa x-xitan, it-taqbida ma' x-xitan. Tagħna hi, għax min ma jemminx, m'għandux jagħmel magħhom. Qed tifhmuni. Jiena fuq din il-ħaġa, fuq il-purgatorju f'dawn l-affarijiet ħanispiċċaqgħu, issa ngħaddu għar-riklami. Narakom. Verità e Cristo. Amen. Mela, ħallaqakom is-sama hija fil-mulej li huwa smile, hey, all right. Dak l-ewwel darba naħseb huwa l-esperjenza lej. Li huwa Terence Lofreda, grazzi tal-li l-qajdi l-istedina, grazzi ta' dak li ħatejt, għax dan kollu biex nagħtu glorja lill-mulej, biex nuru aħna x'jagħmel magħna. U kif wassalna taw, u nafu, aħna nafu fej sejrin, aħna nafu li sejrin il-ġenna. Aħna rġanejt, mhux għax imperfetta, imma għax diġà ħallas għalija, Ġesu, kif ħallas għalik ukoll, Terence, għax jien meta nibda nitkellem fuq Ġesu nibda ngħid, imma aħjar inħalli f'idejk. Mela, tibdilna naqra t-testimonjanza tiegħek ta' minn meta kont żgħir. L-affarijiet li għaddejt minnhom u minn fej kellek taqa' mill-esperjenza li tkun għaddejt ukoll konsegwenzi ta' ħaddieħor ukoll. U nkunu qed inbatuhom aħna, u mbagħad fiex iġibuna tibda tgħidilna. Sowa, fil-fatt jiena ġejt minn familja mkissra, kont għadni żgħir kelli 7 snin. Kont inħobb ħafna l-familja, kont vera nħobba ħafna, iftakrani għadni żgħir. Imma malli kelli 7 snin kien hemm il-ġlied fil-familja bejhom u bejn is-sieri u vera kien jiddispjaċini u kont nara x'nagħmel biex narahom maqudin flimkien. U vera kont imnikket kont narhom hekk. U insomma mbagħad darba ġildu sew u ommi qalt li mxi ħamorru. Morna u morna għanti nanna, dak għantomma. Ġifri tlaqtu bħala familja, inti kellek ħutek u koll. Inti żgħir il-kbir tan-nofs. Ġifri kellek. Inti żgħira u hija kbar minni. All right, ok. U dak iż-żmien kienu mela għadhom żgħar ukoll, u inti 7 snin. Hija sena kbar minni u uħti kienet għandha 8 xhur. Baby. U insomma mbagħad konna nanna u kien hemm ħafna affarijiet taħwit ħafna, ġifieri ma nixtieqx insemmi l-affarijiet. Hija ma jimportax, m'hemm bżonn taħwit kulħadd ikollu ta' ġifieri. U spiċċajna kellna ddaħħalna ġostitut
دخلت للستوت تاع واحد الهامرون و وكنتو في المكان بحال احوا انتم في الاستيس كولا لا كولا سيبراينا اختي ديفيري بيبي وكل ديفيري اختي تفاول الستيوت اي خور اول رايت اوكي خيا كني ايش ما تسيو ديفيري ما بقيتوش انفردتو انتو انفردنا كولا كولا كما احنا و متى كنت الستيوت كنت انبزهفنا ماكينا ديفيري انكا كنت بالكم ني كوليك يقبضني لاتشي اللي تمر بالليل من جوا التويليت نشرب من الفيتا ستا السينك عش كنت خفنا انبزا كنت نبزهفنا و دائما دائما يدو لي هيهرجوني هيهرجوني دائما نبكي عش ريتهم ريتني فيرا نهرج من الستيوت كنت مضايق هفنا عش ريتني نكون مع الفاميليا و مصمم بعد كنت نهرس لي الكالنداريو يجيدو لي في دي الجورناتا ومبات يجيدو لي هبال أورتي هذا ما نقطعتش الكاوزا و ومبات كنت خريشت رنغراتيو المولاي اللي داو لفاريد في الأورتي سان من الليجيا كنت قرأيت سيو لي بيش ما يدوموش بيش ما يباتوش اتفال ما يباتوش دا سير كاشارا انت مشيش عديتي يجيدو لك هيك ومبات ما تنقطعش كومبلي مصمم بعد هريشت من فردي او سوري هريشت من الستوت من الستوت مصمم بعد مورد ماتسيا كنا محفنا بارولي اش كلهم الرابية كونترا انها تا امي مس انها تومي كونترا الرابية تا وش كنا تجي تسيا جفيري من ناحة البابا او تا اخت مسيري all right okay من ناحة مس من تومي الرابية كونترا مسيري الفيتش فيرسا يا سامي فلوك نينا دوك وكنا يدونا حفنا فاريت وكنا يجيبونا اكتر خسارة نزقو عشو ايه خاز اوتي دي لهم اتفال كونترا يجيب لهم اكتر خسارة ازات ازات و لاحيارا نهو دا لسبونت لتفال مميش هجيت ازات ويخصو واندوم قلب وينو تاو حفنا فاريت متى يكون من السيباراتيوني يك شهاجة في الفاميليا ما تكونش حدمت اما تفال وما تاكم وروهم لي وما تتنين لي انتو ما جتنين لي في المكين عملتوهم مش تلعبوا بيهم بش تاووهم عش تعملوا حفنا خسارة ونفش جفيرين انكا ين رايت شرط وفريت وقتهم ممكنوا يعيدوا لي بيهم كيف عملت كيف عملوا بس لهم اللي تكون جابتنا في الدنيا ايه قد جاملت من شي شاديت عش بش نولدوا احنا عشاو من يقتلهم وكل كومبلي بات كانوا يقعدوا يبزوني وكنت نبزهفنا بالليل بالكامري نرقط وحدي وكل انت تسيا وكل كنت قدي من دين تراوما وكل ومن بعد باتوني ردوا يطفوني جوستي توتي هو ساندا فينرا و لسكولا كيف كنت اتمو كيني كي اتيا في اللي كنت الفقورة في اللي كنت ليسلا في اللي كنت بورنا في اللي كنت الهامرون في اللي ساندا فينرا في اللي المستا كنت لامي لامي و ورا لي هيدفوني اللي سيتو تا ساندا فينرا تسيو نفتكر كنت جران فايت ما سيت و جاب بدن على لو ستة ورا تانت كان ماريتش ماريتش كان ماريتش امور و يسا الفادر يافني صغور يسا يايد يشيت عليا كم كنت نبكي رتنا على المامي رتنا على الدادي دي يايد لهم اش اسرائيد لكم اكتر القديم كنت موت كارميل دائما جيران قال لهم ده دائما يبكي دائما ريتم مورانتوم وانت مسيرو ومصمم بعد بقى يسقويك ومبعد كنت اتلسي توتو ويسني بدأت نكبر يسو كان لي 10 سنين هيك بدأت نكبر ويسني قاتي ما ومبعد كنت لسكولا كنت نجلت محفنا اطفال تزقور اش كان لك رابي يا جوفيك لا ندخل جوا لسين لا اصل لسين ما كنت ندخل في الفات كنت جيت وامي كتيج كم كنت انكويتاتا اش تيدا ميوش يتعلم شيء و شيء ما تعلمت من السكولا جفيري كل ما كنت نهون بوجهت كمبيوتر كنت ندخل عليه وكنا خليني ندخل التيتشر المانو كنت نسمع داك و تا 15 سبيتشايت من الستوت مكتشي عش كنت عملت خفنا فريد غزينة كنت الريبيلا كنت الريبيلا و ين شورت ابي سكوب لي ريتم نقط انت تومي او مسيري وامي كانت تيلا نهر جوك كانت ترانجا بوست ولا ستيت بوست امي باش نقعدوا فيه مصمم ما اللي كنت خيره جزاتي كانت دحلت لايتي واش كانت باتي بمرضى الماما الماما بمرضى و
Malli ħriġt eżatt mill-istitut wara xi ġimagħtejn mietet ommi. U qed tara naqra jien qed xtaqt immur ngħix mqar familjam kisraħ mmur noqgħod mommi mietet ukoll. Mbagħad mort anti d-dadi u kien żamni missieri. U mbagħad ma tantx qatt miegħux ma kont daqqa hemm daqqa għand familja, daqqa jrabuni hemm. Jifieri kienu jaħdu bħala foster care? Foster, eħe, kien hemm ħafna ħaduni u sakemm kont l-istitutu hekk. U erġajt mort l-isla fil-post li kienet toqgħod ommi, kien hemm hija. U minn hemm batt id-dinja. Id-dinja ġifieri l-ħajja normali ta' x'toffrilek id-dinja. U bdejt impep is-sigaretti, mbagħad batt il-ħaxixa, mbagħad batt nitla l-parties, nibla l-pirmli l-ekstasi. Inkun id-dar neħu d-dar ukoll bl-ekstas id-dar ġewwa waħdi waħdna. Ma dan it-tant inti biex tħallas għal dawn l-affarijiet kont qed taħdem kif? Ġieli kont naħdem kont ukoll nagħmel xogħol li mhux xiera. Okej. Kont jiġifieri ħafna min-nies jafu x'kont nagħmel. U insomma kont anke nisraq. Kont inbih ukoll. U insomma mbagħad il-ħajja tal-kokaina, l-eroina, anke bdejt nittaqab. U wara minn 15 sa 17 kont ħażin ħafna, ġilit ma xi ħadd barra, qaluli biex idaħluni Mount Carmel għax ma kontx tajjeb għal xejn u dħalt Mount Carmel lid-DDU. U hemmhekk suppost iddum tliet ġimgħat u kont għamilt xi kważi xarejn u tliet ġimgħat. U għal xiex kondom tiktar, ġifiri għax? Ma nafx għax, vera kont ibes biex. Biex toħroġ. Ma kontx tajjeb xejn għal barra u rridu vera jarawni bil-għal. U nirrigrazzjahom in-nirs, issa ġvera ħadu paċenzja bijem. U ma li ħriġt, waqajt, għamilt programm is-setqa ta' sena u fuqhom, waqajt ukoll. U anka kienu jtuni attakki demoni. Demoniċi barra, anka kod niġi ħażin ninkun ħanaqbis għal-isfel iżammuni, kont ħankisser tieqa minn fuq għal-isfel żammuni. Naskura, skun id-disperat. Ħafna, kelli depression qawwija. U Mount Carmel, ħajja ta' droga u tilha Mount Carmel għamilt minn 17 sa 28 tilha u niesel Mount Carmel. Minn 17 il sena sakemm minn minn dukellek 17 sa 28 daqqa dieħel daqqa ħireġ kelli dawk il-break sħin kollu. U ġieli għamilt 6 xhur, ġieli għamilt 4 xhur. Darba minnhom kont fi triq barra kont ma' ħabib tiegħi bil-karozza filli kienet isuq, filli qbad, ħriġ mill-karozza, bistlu, waqt li qed isuq ġiet karozza tajritni, nibda ngħajjat nidaj fi triq. Nis jiġu barra, jibżaw iżommuni. Ġifieri wara li ttajjart kellek din is-saħħa. Daqs indunajt il-pulizija għalu għalu żaf li dajr dek karozza u kelli dik is-saħħa demonja. U baqgħet bis-saħħa sakemm ġew il-pulizija restawni bil-manetti minn wara. Ġiet l-ambulanza bdew ituni l-injections ma stajt nikkalma b'xejn u spiċċajt Mount Carmel mbagħad. Mbagħad bdejt minn għalija nigref il-ħajt, nixrob minn dot toilet, ngħajat il-missieri. Kellek grieved Benġi. Kelli, darba batnat li l-nifsi konni. Anka fil-ħodu ma nkunx niflaħ nimxi ma' Mount Carmel wara li kienu jitfuni ġo ċella. Mount Carmel għandek toilet mal-art u sodda u biċċa tieqa ġo bib kienu jgħidu l-kamra tal-laqs u qabel u tkun imsakkar ma tistax toħroġ u hemm ħadd titkisser tagħti u taqbes mal-ħajt u taqbes mis-sodda l-mal-art u tagħti lilek innifsek u tqabbad rasek mal-ħajt u daw l-affarijiet. Mamma mia, mamma mia. Ha! Mbagħad. Mbagħad hemm ħafna affarijiet ta' ġifieri li kont ħażin. Mbagħad kont il-YMCA. Il-ħabib tiegħek qabel ma tiġi għall-YMCA. Il-ħabib kellek. Kont issib għajnuna mill-ħabib per każu jew kienu bħalek u. Le, ma tantx ta', ma tantx. Qatt per każu s'intendi għax min jaf kemm qalulek ukoll kien hemm xi nies li ta' kpariri tajba jew hekk jien. Kien hemm ħafna jgħiduli. Kien hemm dawk li jieħdu droga stess jgħidu li huma għadhom l-istess tajja. Jgħidu l-isma' minn hekk.
jħassru kunu għaddejjem l-istess u kolla xo ma stess li jkunu jafu li mumiġ għedin sew. Imma ġifiri għajnuna jek sew ma. Mux għax ma kellek xa s-set, għaw, għax da minnek t-irrit jieġi u koll. Issa, wara li kont il-YMCA, int bqajt ma ħabib tiegħi, da kont inġib id-droga minn għandu. Mela, l-YMCA s-intendi għax ma kellekx post fejt. Ma kellekx fejmu. U ħarġu għax kont ikkalmajt kif il-għala, kif irnexilek toħroġ mill-Mount Carmel, ġifiri. Minn Mount Carmel ħriġtem. Mux meta ħriġt, kif, ġifiri għax orrajt, ġifiri. Iva, kienu jow jiffirmali missieri u mmur ma missieri jow. Laqas niftakar. Mux għax konstabbli ġifiri, mux għalek. Le. Orrajt. Issa, għax tant kemm ili diħlu ħieġ li. Li jisek tinsa. Nitfixkel u ninsa, vera ninsa. Eħe. Imma ġifiri, orrajt, mela mort il-YMCA s-intendi għax ma kellikx fejt uqot, jow inti għazilt, kif kien? Emmek minna li ma kellikx fejn uqot, imma minna għasna fej kont qabel. Għara l-moħ kemm ma jieġix. Le, xej. Ma jibdix jikonċentra. Min xiex jgħaddi, min xiex kemm inkisru l-inna nfusna. Għax nirringrazzja l-mulej, jiena, ġiviri, kelli daw l-affarijiet kollha, ma tantx kważi niftakarhom, għax laqas għadni naħseb fihom u l-ġurnata tani ħajja ġdida. Eżatt. U vera kuntent li jgħid ngħix vera minn timu mal-mulej. Wasalna l-YMCA. U ġi xi ħadd tikellmi. Eħe, ġi xi ħadd tikellimni u beda jgħidli fuq il-mulej. U għetlu. Issa dal-bnidem inti, imma, ħsibtu li saj biex jagħmel xi ħaġa oħra, mhux biex ikellu formol. Għax dak, importanti di. Dak kont inbeħlu id-droga minn għandu, kont iġib minn għandu. Ora, dbieħlu jew inbeħlu. Ġib u jagħtilili jiena nbieħlu. Inti dbieħ, orrajt. Testimonjanza ta' ħadd ieħor din mela ġejja. Kellimni u beda jkellimni fuq il-mulej. U għadda x'qed ikellimni fuq il-mulej. U bdejt ngħidlek lu mulli hemmhekk lu alla bil-preferenzi għalli tgħidlek ta' xi tkun qed tidajb alla. Qed lu mhix vera, qed lu inti ma tafx minn xi xaddejt. U beda jkellimni u qed mda bis-serjetà. Issa jiena vera kont qabel inħobb il-mulej ġifieri għax kont immur ħafna faqdiet xorta l-volja li kont. Għax dejjem kont qed fittex, għax inti dejjem xtaqt li kun hemm xi ħaġa li timlik u ma kontx taf eżattament x'inhi. U fil-fatt qabel di sibt bniedma kienet kelmitni wkoll fil-mulej u sifirt meġġa kore, tlajt fil-muntanja, kelli ġixti ħbieb ukoll hemmhekk, kienu għajnuni, jew sibt ħbieb jgħinuni u kienu jtuni support. Eħe, mort Meġġugorje wkoll inti hemmhekk. Kont imur ħafna faqdiet Kristjani Kattoliki, Karizmatiċi, Neti Komunali. Eħe, għax dejjem dejjem qiegħed tiftaħ. U l-mulej kien qed jibgħatlek jiswew kull imkien. Kien ilu jipprova jaħtafni l-mulej minn xi xkont eh u kelli waqaj darftej overdose jiena. Ukoll. Mill-isptar u darba kont overdose u qlajt il-pajpijiet u ħrabt mill-isptar. Ukoll. Mela. Ara kemm ilu jiġru warajk il-mulej ta'. Insomma, int qajt madal bniedem, kellimni tani ġi xkodba, u qed minnhom kien fuq l-infen. U mort id-dar, l-YMCA, u qed ħa naqraw dal-ktieb. U bdejt naqraw u għamel sajjetti tempesti u bdejt nibża. U niprofa nkompli biex naqra, kont rajt ħafna minn nkompli biex naqra, x'beda jogħġobni. U għarġaċ tint għajt mi għaw stidinni biex imur il-komunita u għet ħammur ħan nara. U malli mort jemmek, smajt il-kelma normali, mort u d-dim, talbu miħej, bat nibki, għacċat laffariet li kelli, kelli naqax, ma konx nafli u maħzin, ma kellom affariet ta' rockers u għek, il-ċappetti u għek. Neħħejt laffariet, l-imsile ta' xkelli misluta biex xoka diħla jek u talbu miej nibki jek u għabat jaħdem il-mulej miej bdejt inħossni għet li dbiddel għet naqta laffariet il-ħzina li kelli kienem dak il-proċessi jisum u bdejt ninduna il-ktajjem dew jenħallu un-attendi il-komunita
U vera, tejt nejt, wow, il-mulej naqra l-Bibja, nifima, mux bħal qabel, kont ġili provajt naqra u ma stajtx nara. U għed, vera, di kolla verita, għaxan kam ta' kont inkun għed nattendi fej kont nattendi qabel, kont naqbat il-koruna, u nibda nejt il-rozarju, nibda n-gara, nibda nejt xħet jġri, nejt jinet namel, jisjaw kont jisni għed ninduna li jemxie ħazina. U xi kultant noħlom u tibda tinqaċċa il-kuruna kelli ħafna affarijiet demoniċi. Ħafna. Għax Ġesu huwa fl-ispirtu għalinna biex nitolbu fl-ispirtu u fil-verità. Issa l-qudiem ħanitkellmu fuq daw l-affarijiet ukoll, ukoll naqraw xi siltiet mill-kelma tal-Alla wkoll. Anka jiena fil-fatt il-ġimgħa l-oħra qed kont ngħid ir-rużarju hemm fil-qaddisin, mejtin u nitlobhom jiena. Imma. Imma meta qed naqra l-kelma u naf il-verità tnejt li hemm mulej din il-verità ma jinx irid nagħmel nibbaża fuq x'inhu jgħid il-bniedem u x'qed jgħid l-affarijiet li huma il-papa jew xi ħaġa. Għaxet, let, jow nħan imxie fuq il-kelma talla. Emma affarijiet tajbin, mux memx, imma ma li tabbaza fuq il-kelma talla, tibda tinduna għajnejk u jibdaw tara. Terens, ħarif u għawnek għalissa, ħalli naddu għal-riklami. Ta, ħalli u koll nħallu għam bil-kurzita, issa l-proċess u inti kif timdilt u nuru koll mil-kelma talla li kelma talla, ija għalina, għal dawk li jridu jamnuwa. Bixtejna, aħna noħorġu minn dan il-grifex u t-taħwit mid-dnub. Riklami. Dilkom għat-tielet parti ta' dan il-programm, nispera li kontu qed issegwu. L-ewwel parti tat-testimonjanza ta' dan hija fil-Mulej Terence. Tinsewx li kun hemm il-repetizzjonijiet tal-programm għand il-paġna wkoll fuq Facebook il-Verità u għandkom ir-repetizzjonijiet meta għax huwa importanti li l-programm taqbduh mill-bidu. Għażgur sa jiswilkom, żgur serrija sa tinżera x'imkien. Għalikom ta' għalikom stess, għax aħna salvi. Għalikom li għadkom ma wasaltu s-saw. Għalla kbir ta' kbir immens. U għal dawk l-affarijiet li narawhom aħna impossibbli. Għal Alla huwa xejn impossibbli. U barra minn hekk dak li hemm ġo fina. Aħna li nemnu u aqwa minn dak li hemm fid-dinja li huwa x-xitan. Mela, ħan istiden naqra li l-ħija fil-mulej. Qabel ma nkomplu naqra fuq il-testimonjanza tiegħek u mhix ixħarġek il-mulej issa u inti d-differenza. Nixtieq li taqra li għażil ta' inti mis-salmi. Eżatt. Din importanti hemm kunu nafuha. Mela, salmi. U l-idoli. Psalm 135, verse 15. Mela, 135, minn vers 15. Uxek. Għaxin, ġifiri kont immur u dim l-idoli, nitlobom. Kulħat naħseb. Għaxa kif tallimna? Kif tallimna? Ma jimpurtax. L-idoli tal-ġnuż mhumiex ħlief depp u fidda, xogħol ta' qid il-bniedem. Għandhom il-fom u ma jitkellmux. Mela, ħalli ndaħlu għom fil. Mela, mhumiex ħlief depp u fidda dak li naraw is-solt. Xogħol tal-qit il-bniedem, il-bniedem jagħmlu. Għandhom il-fom, għandhom il-ħalq u ma jitkellmux. Ħankomplu. Għandhom l-għajnejn u ma jarawx. Jifieri nuqgħu li noqogħdu mmorru quddiemhom
ninżlu war kubtejna u nagħmlu dawk is-sagrifiċli u l-penitenzi għal xej ħasra dak. Ma ħallilna xej biex nagħmlu minn dak. Da għal daw l-affarijiet diġà ħallas għalihom Ġesu Kristu fuq is-salib. Hej. M'għandniex għalfejn la nissawtu xejn. Diġà mħallas, issa ngħidilkom il-qudiem x'ħallilna l-mulej. Li nagħmlu kompli. Għandhom il-widnejn u ma jisimgħux. Jiġifieri billi ħatmur quddiem statwa. U tmur toqgħod titloba u tħallila l-flus ukoll u xi ġeżimin u fjuri u tagħmel id-debijiet fuqha. Għandha l-widnejn u ma jisimgħux. Inhom li nagħmlula l-wedi li jekk taqlanna din il-grazzja. Mbagħad inħallsuk, ma alla ma nimxux hekk ta. Jew ħanemnu li se jaqlaħ ħinna jew le. Ġesu għallimna li nitolbu lill-Missier f'ismu u dak il-ħin ta' dak li nitolbu ngħidulu grazzi u nħallu f'idejh. Issa jekk inkunu ta' dak li tlabna huwa ta' ġita lejna li huwa tajjeb, u kif iberiknalmu lej. Issa ma jkunx dak il-ħin, issa jgħaddi żmien. Imma jekk hija xi ħaġa tajba żgur li se jaqlaħ ħinna dik il-grazzja, imma rridu ngħidulu grazzi minn qabel. Irridu nruh li nemnu fih. Mhux ngħidulu jekk taqlaħ ħinna, intu kek inqasmu santi jew dawn. Ma alla m'għandniex nimxu hekk. Kompli. Għandhom in-nifs, anqas nifs m'għandhom fim nissehom. Bħalhom ikunu dawk li jagħmluhom. U daw kollha li jittamgħu fihom. Mamma mia, straight forward, bħal wieħed mill-kmandamenti li hemm f'Exodus 20. Li jgħidilna la tagħmlux tal-ebda ħaġa tafu xi tfisser qedtilkom fil-programm ta' qabel li jmorru quddiem statwa l-Alla tafu xi tfisser. Li l-Alla tkunu qegħdin tgħidulu aħna nobuduk daqshekk gravi ta'. Aħna għandna nħaltu l-Alla ma biċċa statwa li jekk taqa' tinkiser. Li għandha saqajn u trid iġġorra. Noqogħdu nċaxpula kif kont nagħmel jien qabel u bidmuħ ħireġ. U nimmaġina l-istatwa ħad tkellimni. Dawn huma kollox ġejjin mix-xitan ta' biex noqogħdu attenti. Ġesu qalilna nitolbu fl-ispirtu fil-verità. L-ispirtu narawħ. Le. M'għandniex għalfejn ħasraqijiet kull imkien. La għandna bżonn inħallsu il-vjaġġi biex immorru x'imkien ħalli tinqal għandna grazzja jew ħalli nfiqu. B'xejn ja ħasra? B'xejn dan kollu? Kemm naċċettaw aħna. Biss. Ja ħasra, għandna testimonjanza bħal din. Inkomplu fuq testimonjanza. Mbagħad mela, bdejt tmur tixxierek ma' ħutek? Bdejt nixxierek u kelli l-metadon dak iż-żmien kelli 110 metadon. Jiġifieri minn ħajsmani mhux ħajemmin, imma għandi x-xieda u hemm alla xut ukoll. X-xieda li kienu mija. Mela, xi tfisser għax jiena ma nifhimx daqshekk. Il-metadon inti metadon hija mistura. Replacement flok l-eroina. L-eroina, okej, l-ar waħda dik, waħda mill-ar drogi. Kelli 110. Insomma, biex tikkompensa? U naqqas ta' 80 jiena. Praise God. But l-80 u minn 80 qtajta f'daqqa. Nix ngħid biex jagħmlu hekk. Vera jrid ikun il-mulej li ħajjejnek. Għax biex taqta' jgħid. Ġara li li ma ħadd xejn jiena u nħriġ. Jgħidlek, jgħidlek naqas nemmnu. Ma hemm alla xogħtu dik il-verità. Il-verità. Li qtajt 80 metadon. Għax Alla jfejjaqna. Qtajt l-eroina, tajt il-kokaina, tajt il-smok, tajt il-pirmli, u spiċajt, tajt il-sigaretti u kol. Pirmli xikun, x-pirmli u kol. Ej, orrajt, ok, għal-min ma jkunx fihom daw, ankan n-nis għal-beneficju ta' telespettaturi u kol jkun jifem. Tajt kollox warra. Ġifira kemm ipprovajt affarijiet inti. Kollox. Mamma mia. Il-mulej vera u l-ħelsin u jħelsek, Iva, u għet li u kolli dbati bl-istonku? Eħe, fil-fat, kont imbati bil-ħruq ta' stonku. U kelli. Għara xiet kont bellal u kollu. Kelli ħafna pirmli għalih. U fil-fat, għamilt erbati jiem,
ma nħuċ il-permi u għaddili kompletament u ħamestijim. Praise God. Grazzi mulej. Grazzi mulej. Issa. Kullum il-ġurnata. Fil-mulej, naqra l-kelma. Nħorġu barra nevangelizzaw l-nis, resqom li l-mulej, nitolbu maħħom, naraw ħafna ħilsin, naraw ħafna mirakli jisiru. Ġifiri, gloria dijem il-mulej. Eżatt. Vera jużana l-mulej. Grazzi, grazzi. U kollet li l-tqat ma xaħat, ma xaħat li għandikun kien kontejxa għandhom inti u ma rfiq, eħe, ej, ej, dinna fuqek. Dak il-tqat ma milux kien hemm ġiex persuna xli, niftakar milux. Inti qajt ma' persuna għalli Għalli l-lallu t-jerin skif sir, kem t-għawajt, għalli nafek ir-i u jekku t-iġri fitri u bżaqek barra. Għalli għalli kem t-derbi la għalletlu, għetlu grazzi mun, għetlu helisni minn ħafna affarijiet. Għalli ħa sigaret t-jer, għetlu li għamini xin pejja bil. Għalli l-lallu minn t-iġri pejja plaqqas, għalli l-lallu xbart qabbat li għem. Għetlu għamal. Ġmil. Għaxum bat aħna bis-saħħa tagħna li jgħix fina l-mulej. Jaraw id-dawl U jkunu jixtiqu dan id-dawl. Issa qiegħed jiena f'daw l-erba' snin ħames snin ili klin bil-għal. Rabbitni familja dal-aħħar kienet tiġi l-komunità. Ringrazzjata veru għax vera hom sibt għax il-mulej jibgħat lek hu. Oh mela. Vera hom li rabbitni ħadet ħsiebi, ħadet paċenzja ssajjalli, t-tieni nikol, t-tieħu ħsiebi, t-tieni l-flus. Tamil li l-smoothies. Ġimil, laħja healthy lifestyle, mela. U rawmitni fil-mulej u koll. U ġimil. Ringrazzja għax. U koll għandha tfal, mela. Issa, wahda minnhom naħdem magħha jien għax jeġuhom l-imtarfa jiena. Xieħlew, tal-anzjani. L-anzjani jħobbuni, jem l-istaff vera jħobni u jagħmel minn kollox għalija l-istaff. Issa din id-darba mhux inti jeġuhom, inti issa qed tgħin lil dawk li qegħdin ġuhom. Eżatt, u l-anzjani vera jħobbuni, aħna jdilhom biex jaraw dal-programm u stelli għalihom minnhom. Ngħidilhom inħobbhom ħafna. U vera ħelwin, eġi. Spaċi u tina din il- Kif taqbatej din il-parka, kif nkunu nafu, kif ħanħobbu l-ħaddieħor, nejnu l-ħaddieħor, għax l-anzjani konna bżonnhom. U l-homes għandna nirringrazzjaw il-alla li għandna. U jagħmlu xogħol sew hemm. Ma naf xu anki li huma tal-gvern dawn ukoll ara kemm għandna l-fejn irringrazzjaw li aħna t-taxxi li nħallsu imorru f'affarijiet tajba għax Hemm pajjiżi oħra, it-taxxi u l-flus joħduhom huma l-gvernijiet stess għalihom u b'hekk hemm il-faqar. Mhux għax alla ma ħalqinniex dinja għaw flus biżejjed, għaw artijiet biżejjed, għaw ilma biżejjed. Imma mbagħad hemm l-egoiżmu tal-bniedem li dejjem irritu li jakkwista u jħalli l-ħadd ieħor bibati. Ara x'hawn għaw ħafna tbatijiet anke tfal ta'. Tfal bħal jinnaf bħal Pakistan, jinnaf fl-Indja, jaħdmu fil-minjeri, meta rajt il-kumplament. Ġifieri, inti għaddejt isek bħalhom, eh? Ġifieri, ġejt mingħajr ġenituri, ma stajtx issib irkabtu. Ara minn xi għaddejt, inti qed ta' short and sweet ta' x'inha naf il-kumplament, ġifieri naf sew. Meta kont fil-bidu tal-Kristjaneżmu, wara l-YMCA kienu tawni biċċa kamra żgħira. Kien hemm ħabib tiegħi, l-kelli toilet, l-kelli biex ninħasel, l-kelli kitla, kelli friskatur kont nimla l-ilma minn isfel u nidħol hemm fix-xitwa ninħasel u nirringrazzja l-mulej, ngħidlu grazzi mulej, ngħidlu grazzi mulej. Mela, nafsi ġifieri. Kollox. Affarijiet żgħar. Żgħar mela u napprezzawhom. Għax meta aħna immorru hemm ikunu hemm li qegħdin fil-qiegħ. U minn dak il-qiegħ nibqgħu aħna nfaħru lill-mulej, nittamaw fih, nkunu nemnu li sa jeħlisna minn dan kollu u mbagħad minn hemm il-qiegħ bħal Job. U ħa narġa' nirrepeti l-istorja ta' Job vera. Amen. Vera. Okej, mhux ta' eżempju, hemm rivelazzjoni sħiħa dik. Anke bl-affarijiet li ra. Job, aqra wahdak il-ktieb, jiena għaddejt minna l-istorja ta' Job. Allura sa ngħid jiena verità kienet. Qed nagħti l-eżempju minn fuqha
Imma verità kienet għax Alla jippermetti iva, jippermetti ċerti affarijiet. U x-xitan għadu jagħmel l-istess. Għad hemm post fejn imur jixlina. U ddim it-tron tal-Alla. Di qiegħda wkoll f'Revelations fil-ktieb tal-Apokalissi. Mhux bl-Ingliż Revelations jgħidulu. Għadu jagħmel l-istess. U jippermetti ċerti affarijiet. Alla jkun irid jagħmel xogħol bina. U hemm aħna meta nkunu għaddejjin, meta nkunu hemm fil-qiegħ. Hemm u nkomplu nfaħru lil Mulej dak li ħallinna bil-ħaq, dak li rid ngħidilkom qabel. L-unika sagrifiċċju li ħallinna il-Mulej Ġesu Kristu għalina biex nagħmlu issa li nfaħruh. Tgħid li s-sakrifiċċju dak. Imma tkun qiegħed fil-qiegħ, hemmhekk fil-qiegħ u titfaħru mhux faċli ta'. U tfaħru kif tal-li għaddej minna kollu le. Għax din ukoll nismagħhom ġieli ikun hemm nies fuq il-medja jgħidu nirringrazzjaw lill-Alla tal-li batinna din it-tbatija. Mela Alla jrid ibat Alla jrid jeħlisna mid-tbatija mhux jibatinna jippermetti iva. Imma mhux jibatinna dawn l-affarijiet. Alla jrid joħroġna mid-tbatija, jrid ifejjaqna. U jridna nejxu miegħu għall-eternità. Jrid li konna relazzjoni miegħu. Kif jien qed nitkellem jiena magħkom? U tkellmuh. Mhux għandkom is-santa jew hemm dik u tittejda. Taf x'inti tgħid fl-istess ħin. Mhux aħjar tkellmu face to face hekk orrajt ma narawx għax fl-ispirtu. Imma nħossuh. Sa narawh ta' xi darba mamma, wiċċu, fl-aħħar. Qed jkun hemm new heaven and new earth. Wara taħsbu ħa narġa' nmur naqra għax hawn ħafna wkoll setet oħra li jgħidu li kulħadd sa m'hemmx infern. Ħa narġa' nfakkarkom l-infern hemm għax kieku għalfejn kellu jiġi Ġesu f'din id-dinja biex jaħlisna dan kollu. Jekk ma jkunx hemm l-infern, allura jien nista' nagħmel ir-rejt għax xi darba ħa ngawdi xorta. Iċ-choice hija tagħna imma jekk naċċettawx jew le. Mhux veru? Imma kemm hi ħaġa sabiħa li taċċettah il-Mulej u ssegwih permezz għalhekk ħallinna l-kelma tiegħu li huwa stess li sar bniedem il-kelma li saret bniedem u għamret fostna. Ġi f'daru u mhux kulħadd laqgħu. Imma dawk li laqgħu saru parti mill-familja tal-Alla. Xi ġmiel, xi rridu ħa narġa' ngħid, inħobb nirrepetiha, xi rridu iktar minn hekk. Għandek xi skrittura oħra xi taqra għandna? Ngħidi qabel. Ejti. Il-dawl qed jarawna kieku jien kif għaddejt kelli għalfejn nirribella lejn Alla ħafna. Ma li sirt nafu tani dil-ħajja u kif qed ngħix issa. U jgħed vera intimu mal-Mulej ħaġa waħda u vera iħobni u jien iħobbu. Alla ta' anka l-ibnu stess biex imut għalina. Issa dak l-uniku ibn li kellu ta' l-inna biex imut għalina biex aħna jkollna l-ħajja u nsalvaw. Ġifieri minnek jirriġettah miskin u. Eżatt. Vera tkun irrabjat u hekk imma jien nħeġġek li ddur lejh. Għax hu ħajtek il-ħajja. Amen. L-iskrittura li kont ħa naqra. Ejli. Ħanna. Tinsew tiġibu l-Bibja għadejkom ta' kull darba ħalli tiċċekjaw intom ukoll. Di skrittura hija. 2 Korintin. Mela, it-tieni ittra ta' Korintin. 5. Mela. Second Corinthians chapter 5. Hawni. 17. Mela. Kapitlu 5 u minn vers 17. Aqra għandna. Meta wieħed jiena qatt ma' Kristu jisir ħolqien ġdid. Xi ġmiel. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Praise God. Vera tapplika lejha. Eqwa lija wkoll. U għal kull min jaċċetta lil Kristu.
Għax dak li rriti fissell li nitwildu mill-ġdid. U kif għallu Nikodemu kont. Eħe. Għallu xie narġa mmur f'ġu fommin għaw narġa nitwilet le. Titwilet mill-ġdid għax il-passat. Jinħafer, jispiċċa. U narġaw nibdew minn hemm il-mixja ma' Kristu. Araw xi ġmiel u qed ngħidilkom meta tesperjenzaw lill-Kristu, lill-Kristu bista, hemm ħadd iktar. Għax Ġesu huwa Alla. U Alla huwa l-unika wieħed li jinsab kull imkien fl-istess ħin. Il-bqija ħadd iktar. Ħadd Musa jismana. M'hemm l-ebda vers wieħed li għandna nitolbu lil-ħadd ieħor. U l-unika wieħed li jinterċedi għalina, u l-unika wieħed li huwa l-avukat tagħna. Hemm qiegħed hemm għaliex jiena meta ħammut meta tieqaf qalbi, jiġifieri norqod fi Kristu għax imbagħad sa narġa' nqum, jekk tieqaf qalbi għax imbagħad hemm ħaġa oħra. Jiena meta bdejt naqra l-Iskrittura u bdejt insir nafa iktar, sirt naf li mhux kulħadd sa jmut. Għax hemm min sa jittieħed ukoll ħaj meta jiġi Kristu għalina fuq isħab. Dik hija l-ħatfa. U dak għandna programm sħiħ fuqha. Għandi mistieden ukoll hija fil-mulej li ħanitkellmu fuqha li tkunu tafu biha. Għall-Kristjani din hija l-ħob tagħna t-tama tagħna li jiġi għall-Krisja Ġesu joħodna miegħu. Imma jkun qatt baqa' affarijiet oħra xi jsiru f'din id-dinja. Mela, għandek xi skrittura oħra, jew kont se tgħid xi ħaġa oħra. Le, tgħid vera, imma mbagħad tittoqgħod attent għax l-għadu jipprova jiġi biex jisra. Jisra, mela, fil-fatt. Għax anke Ġwanni 10 xa jgħidlek il-ħallil jiġi ħlif biex jisra joqtol u jeqred. Iva. Imma Ġesu ġej biex jgħinna l-ħajja, l-ħajja bil-kotra. Eżatt, eżatt. Jekk kien insibu Mattew 24. Jiena meta kont nisimgħu dan u ġieli qrajtu meta kont żgħira dan il-kapitlu. Mattew? Eħe, 24. Meta Ġesu jibda jgħid fuq l-aħħar żminijiet. U jgħid li jkun hawn ħafna ġuħ. U jien għalija il-ġuħ kien qed ifisser għal dawn l-Afrikani li ilhom ibat u l-ġuħ imħabba l-egoiżmu. Mentri l-ġuħ sa jaqa' fid-dinja kollha ta'. Jien kont ngħid mhux minn dejjem hekk kien kif għall-aħħar żminijiet qed jgħid. Ħafna talim fija, imma ila la rrit immur fuq din hawnhekk. Ta' ngħidilkom, sib wimmi wieħed, anzi minn vers 20, mela, kapitlu 24 minn Mattew, wieħed vers 20. Itolbu li l-ħarba tagħkom ma tiġrix fix-xitwa jew nhar ta' sibt. Għax imbagħad ikun hawn dieqa kbira li mill-bidu tad-dinja sa issa għadu qatt ma kien hawn bħala u anqas ikun hawn dawn l-affarijiet rridu jsiru tgħidu li qatt irridu jsiru m'aħniex għaddejjin bħalissa l-kbira għadu ġej dan huwa l-bidu ta. U kieku dawk li ma tqasrux l-ebda bniedem ma kien isalva. Iżda minħabba l-maħturin dawk il-jiem tqassru il-maħturin huma aħna. Imbagħad jekk xi ħadd jgħidilkom ara hawnu l-Messija jew hemm la temnuħx. Għax qatt iqumu ħafna messijiet folgħod, ikun hawn ħafna li jgħidu b'hekk jien għandikom ir-risposti mill-kelma t'Alla. Biex jekk tgħidu li qed ngħid il-ħmerijiet, mhux li tkunu qegħdin tgħidu ħmerijiet ta' qogħdu attenti lil Alla għax jiena dak li hawn hawnhekk inkun qed ngħidilkom. Issa jekk li ma tridux temnuni, temnunix, imma l-inqas temnu lil Alla. Mhux li jien dal-programm mhux għalija qed nagħmlu għax irrid inservi l-mulej għalikom. Mela, kemm naqra din, għaxati umu ħafna messijiet folot u profeti folot.
U jibdew jamlu sinjali gbar, anka dawk ta jibdew jamlu sinjali gbar u għedġi u bijed biex jgħarqu għax il-xitan u kollet ik il-power. Jekk jista' jkun imqar bil-maħturin għal din, għal dan il-vers rid niġi għalih, anki għalina jkun irid jagħmel minn kollox ix-xitan biex iqarraq bina. Imma dak li għandna ġew fina u akbar minnu u bina mhux se jqarraq. Reklami! Missier qaddis għamel li permess ta' daw it-testimonjanza u bil-kelma tiegħek ħafna nies Maltin jinħelsu. F'isem Ġesu ammen. Alleluja. Għax il-ferħ li jkollna aħna u l-paċi nixtieq li jkollkom intom ukoll. U din mingħajr Kristu ma tasalx. Waqt ir-riklami konna qegħdin nitkellmu wkoll u Terence qal li insejt insemmi dan il-kapitlu ta' meta jiena kont tad-dinja. Qed semmih ta' qal li ħanarġa' mul lura b'daqs sek. Imma minn daw it-testimonjanzi aħna. Nuru lil mulej, nuru lilkom kemm hu kbir il-mulej biex ikun ħelisna minn daw l-affarijiet. Għax meta nkunu tiegħu ta' ngħidilhom nara dan il-kapitlu minn xi xadejt kont muġu ħafna u il-mulej kellimni ta' nidan il-vers għax vera bdejt nitolbu. Lima vers? Għalli dal-kapitlu minn Matthew 11:28. Naqra ħma lajn? Ija, 11:28. Minn 28 sa 30. Ejja, jena nejdu ħma lajn, għax sabiħ. Ejjow, għandi intom il-kolli tinsabu imħabtin u mtaqlin. U jien inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni għaliex jien taqal bħelwa u umli u intom ssibu l-mistrieħa ruħkom għax il-madmat tiegħi ħelu u t-tuqol tiegħi ħafif. U kont nibki jiġifieri meta tajudi. Għax vera kien kellimni dak il-bidu. Xi ġmiel, xi ġmiel. Eh, u x'ġara? U kont niftakar Mount Carmen, bkejt. U Qed li xi ħaġa issa waqt ir-riklam li kellek xi accident kont binas. Dak kont qed imdamna mid-dar, mbagħad mort biex ninqeda ġejt flaxija, mort iż-żejtum u jiena hawn iżel l-isla kont jiena. Dak kont għadek ma sirx born again, mhux hekk da qabel. Kont jiena ħabib tiegħi u tfajla nikont noħroġ magħha qabel. Aħna nizlim bil-karozza kont qed nissuq jien, sej ma m'għandix liċenzja. Ma kellekx liċenzja, eħe. U bdejt niżel u f'ħin minnhom irqad fuq l-istering, naqbes in-naħa l-oħra ta' triq, bqajdiħel ġovan, il-karozza tawġet kważi bid-daqqa u bqajt niżel biha sal-isla. U f'min kemm? Minn fejn kont jiġifieri? Min jisu minn Laqsna fej jiġi hemmhekk iż-żejtun l-isfel. L-isfel, all right. Mamma mia, miż-żejtun sal-isla. Sal-isla. U bqajt niżel biha u rieqet u jo le. Le, irqat fuq l-isfel. Irqat fuq l-isfel dak qom. Fuq tlaqas dak li kellu l-liċenzja bqajt niżuq jiena. U ħallejt għall-isla. Mamma mia, ara minn xiex għandik għax vera ridek tiegħu. Ma ridikx tmut għax jaf li inti xi darba ħadd kont tiegħu. Tant kont nirrabi u kont irrabjat li bdejt inwaħħal fih li f'min kont qed waħħal. Dalek il-maġen qabad ukissil l-istering. Inwaħħal bih. Imma l-mulej jeħlisna minn ħafna affarijiet. U daw l-esperjenzi ta' daw l-esperjenzi għalmuna.
U daw l-esperienzi u koll iġibna għax jekk aħna tiegħu u jekk iridna ngħaddu minn ġo dik it-triq il-mulej, aħna jekk niżgiċċawlu minn xi mkien ieħor xorta hemm sa joħodna għax la jkun iridna tiegħu joħodna u jwassalna l-għandu u hawnhekk issa llum inti qiegħed. Ijiet ix-xandru. Ijiet ix-xandru. Mur obsor dak iż-żmien. Għax naf fix. Ma jaqblinniex, ma jaqblinniex. U mhux se jitlaqna, xu qalilna? I will never leave you nor forsaken you. Ġifieri la jkun daħal fina permezz tal-Ispirtu Santu ma jitlaqna ħaqqat. Aħna permezz tad-dnub nibdew nitbiedu minnu għax l-Ispirtu Santu ma jkunx jista' jaħdem fina. Anki jekk ma naħfrux kif fil-fatt kienet il-programm tal-ġimgħa l-oħra, jekk xi ħadd aħna ma naħfrux u xi ħadd ikun irid jisħitna, ma jkollniex dik il-protezzjoni biżejjed jekk ma naħfrux. Oqgħodu araw daw il-programm il-qudiem santellaħħom fuq YouTube ta' li tkunu tistgħu tarawhom għax kulħadd qiegħed jistaqsini min ikun tilef u hekk u kif nistgħu nagħmlu biex narawhom u forsi nkunu nistgħu nqedhom ukoll on demand. Mela, għandek xi tgħidin iktar għalli nkunu nistgħu nikkonkludu? X'tagħti parir lit-telespettaturi? Nazzjon parir biex ifittxu iċċilmu lej. Jinaqbdu f'komunità fejt ix-xandar il-kelma ħajja. Ħajja u l-verità. Jixxirku, jaqraw il-Bibja, ma jifqux milli jitolbu, jqattaw il-ħin miegħu u ifittxuh. U kif rajna f'Metju u jtina s-Serħan u jeħlisom. U l-verità teħlisom. Eżatt. Dak huwa dan il-programm. Jiena ħanaddija l-kanzunetta li nagħlqu. Din il-kanzunetta jisima The Stranger. Daw il-kanzunetti mill-album tiegħi Gospel. Dan ukoll irid nagħtix it-testimonjanza jekk ikolli ċans f'dawn il-programmi. Għax tant ikollok xi tgħid. Għax dan miraklu ieħor dan. Għax jiena kif tafu billi barra li jiena kantanta nikteb ukoll il-mużika u nagħmel l-arranġamenti ma ninqalax għall-kliem. U l-mulej għetlu, mulej, kif nista' jiena għax kif ġejt tant il-mulej, kif il-mulej sabni, x'taqt nagħmel dal-album biex imbagħad permezz ta' dawn il-kanzunetti nkun nista' nxandar ukoll il-kelma. Imma biex ikunu nxandar il-kelma permezz ta' kanzunetti, dawn il-kanzunetti jridu jkunu sperati. U jiena ma ninqalax kif għedtilkom għall-kliem. Imma l-mulej kien bagħat li wieħed evanġelista waqt il-Bible Studies, għax aħna fejn inta qajjin fejn ixxirek, jiġu ħafna turisti fil-fatt is-servis isir bl-Ingliż u kont qajt miegħu dan li huwa wkoll producer. Kien ġie hawn Malta mbagħad ngħidilkom l-istorja. Imma kont qedlu jiena hekk. Waqt il-Bible Study darba kienet, qedlu jiena taf x'nixtieq nagħmel hekk. Naħroġ dal-album imma m'għandi ħadd min jiktibli għax iridu jkunu ispirati hu mill-mulej inkella ma nkunux nistgħu nwasslu l-kelma tiegħu. Għalli hekk fil-każ nagħmellek il-kliem jien. U beda dal-album, din il-kompożizzjoni wkoll hija tiegħu, il-mużika tiegħu. Nick Partis dan huwa minn Wales u kien għamel din il-kanzunetta biex nagħmilha f'dal-album li jisima The Stranger. U The Stranger qed nirreferi għal Ġesu, mhux għal hija u għal Terence huwa Stranger Ġesu, imma għal dawk li s'issa għadhom ma fetħulux album. Imma jiena f'din il-kanzunetta qed nispjega x'għamel Ġesu u x'għamel imbagħad vers minnhom għalija x'inhu xi jfisser għalija. U qed insemmi wkoll dawn il-versi fiha. Now you don't need fear, ġifieri issa m'għandniex għalfejn ikollna l-biża' għax kull min għandu l-alla miegħu m'għandux min xi x'jibża'. And you don't need hate, m'għandniex għalfejn nobodu lil ħadd. Aħna imħabba li għandna l-Ġesu fina, imħabba għandna ġo fina u anke x'nofru. And you don't need money to pay the game.
Jiġifieri kif qed tilkom fuq tal-purgatorju m'għandni għalfejn inħallsu għal ruħna. Għax ġa ħallas għalina Ġesu kollox lest u hemm vers minnhom ukoll lill-mewt issa għalija u għal dawk li jemnu bħal Terenz ukoll. Il-mewt ma tagħmlilna xejn. Għax issa jekk qalbi ħad jieqaf, jien sa norqod mhux sa mmut, il-mewta tiegħi diġà saret. Meta jien tajt ħajti lill-mulej, itammit u hemm intfih. Isimgħuha u isimgħu il-kliem. Għax mhux jiena biex taraw lili, imma biex norikom xi rrid jgħidilkom Ġesu permezz ta' din id-diska wkoll. Ngħaddu għaliha. Silent agony and shame, knowing how you cheated and how you lied and stole, yet the stranger did it all to take the blame. He took upon his gentle heart the curse of man's disease. He made men look inside themselves and see. He sprung the trap designed to set them free. You have done. He wants to fill you up with his great love, but first you must be reborn. Door. And death is not the
closing door.